B'ekonomija li qiegħda tikber sena wara sena, l-akbar sfida l-kumpaniji lokali tieqpa' nuqqas ta' ħaddiema fis-suq tax-xogħol. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Portex Peter Borch waqt żjara li għamel il-Ministru għall promozzjoni tal-Investiment Carmelo Abela fil-faċilitajiet tal-kumpanija. Meta jkollok sitwazzjoni ta' full employment, ovvjament issir challenging ukoll biex wieħed isib il-manpower, skilled manpower speċjalment li jkollu bżonn, però on the whole wieħed jagħmel kuraġġ biex ikompli jipprova jibni. Is-Sur Borch qal li sfida oħra li jsibu hija li l-kompetizzjoni qed tikber, speċjalment minħabba is-suq online. Ovvjament tfisser li hemm konsum ikbar, in-nies jonfqu iktar. Veru wkoll illi hawn kompetizzjoni ħafna ikbar u mhux biss lokali imma illum il-ġurnata fid-dinja tal-moda is-suq mhuwiex biss lokali imma dak kollu li hemm available fuq l-internet. Is-Sur Borch qal li l-kumpanija ilha fis-suq għal dawn l-aħħar 60 sena u minn barra li għandha bosta ħwienet lokali qed timraħ f'swieq internazzjonali bħalma hu dak Ingliż u Russu. Il-Ministru Carmelo Abela tenna l-impenn tal-Gvern li jqpajjejn kumpanija bħal Portex biex jimirħu fis-swieq internazzjonali. Dan huwa messaġġ fejn aħna naraw kif nistgħu nkomplu nagħtu l-għajnuna u s-sapport tagħna u fl-istess ħin ukoll inħeġġu kumpaniji oħrajn li forsi qed jaħsbu li jagħmlu dan il-pass u li forsi jsibu ċertu diffikultajiet. Aħna qegħdin hawnhekk biex ngħinuhom, qegħdin hawnhekk biex nagħtuhom is-sapport tagħna anki min-naħa ta' Trade Malta. Min-naħa tiegħu is-Sur Borch qal kif il-kumpanija permezz ta' suċċess ekonomiku qed tkompli tikber. Ambizzjonijiet tagħna huma li nibnu brand mondjali li diġà qed naraw il-bażi ċkejken tagħha. Nisperaw li fi żmien ta' ftit snin inkunu nnexxinna nkabruha ħafna iktar minn li llum.